L-inizjattiva ta' rifużjoni ta' parti mit-taxxa għal min jaħdem u jaqla sa' 60,000 euro hija miżura li tikkumplimenta iż-żieda fil-paga minima u l-kunċett ta' making work pay. Dan għax din il-proposta maħsuba li tħalli iżjed flus fil-bwiet ta' ċittadini u l-familji fejn l-iktar li jieħdu rifużjoni huma dawk li jaqilgħu l-inqas. B'hekk tgħin l-iktar lil dawk bidħul baxx u l-middle class biex ikun miġġieled iktar il-faqar. B'hekk spjega l-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu tola l-kwalità tal-ħajja ta' dawn il-persuni. Taxxa mogħtija lura bonus li ħajkollu effett dirett fil-but tan-nies. Tenna li dan mhumiex flus li l-pajjiż ma jiflaħx jagħti, anzi jirrifletti s-surplus ta' pajjiżna biex pajjiżna jimxi iktar il qudiem. Hawnhekk aħna maħniex qegħdin għal xi tiġrija ta' bonanza. Aħna qegħdin wedu u nagħmlu proposti l-affarijiet biss illi jaffordja il-pajjiż. Il-pajjiż ma jkunx jaffordja jmur għal xi big bang mal-ewwel li jgħid ħanagħmel dil-biċċa xogħol hekk mal-ewwel. Il-pajjiż jaffordja imma li fuq medda ta' numru ta' snin, 3-4 snin, ikun qed jasal ftit ftit għal din is-sistema. Inħarsu lejn xi eżempji. Dawk b'komputazzjoni ta' ġenitur sa' 10,500 euro jieħdu benefiċċju ta' 320 euro. Benefiċċju li jinżel gradwalment sa' 200 euro għal dawk li jaqilgħu bejn 40 u 60,000 euro. F'din il-komputazzjoni persuni bidħul ta' inqas minn 12,500 euro ma jħassux taxxa, imma xorta jibbenefikaw minn dan il-bonus. Nieħdu l-eżempju ta' koppja, ġenituri ta' żewġ titfal li kull persuna taqla 17,000 euro. Bejnietom b'kollox iħallsu 2,190 euro. B'hekk fl-aħħar tas-sena jirċievu ċekk kull wieħed b'total ta' benefiċċji għalihom ikun ta' 560 euro. Jiġifieri jieħdu lura ftit iktar minn kwart tat-taxxa li jkunu ħallsu. Koppja oħra li però jaqilgħu 7,500 euro u 20,000 euro rispettivament b'kollox iħallsu 1,845 euro f'taxxa. B'kollox jieħdu lura benefiċċju ta' 380 euro. Iktar minn 20% tat-taxxa li jkunu ħallsu. Persuni b'komputazzjoni ta' miż-żewġin bi qlieħ sa 12,700 euro jieħdu benefiċċju ta' 340 euro. Ir-rata mbagħad tibda nieżla bil-mod u tasal sa 220 euro għal dawk li jaqilgħu bejn 40,000 u 60,000 euro. B'hekk koppja fejn taħdem persuna waħda biss bidħul ta' 25,000 euro fis-sena tħallas taxxa ta' 2,225 euro. Fl-aħħar tas-sena din il-persuna tingħata 280 euro lura mit-taxxa li tkun ħalset. Persuni b'komputazzjoni singola u dħul sa 9,100 euro li f'dan il-każ ikunu part-timers jieħdu benefiċċju ta' 100 euro. Dawk bejn 9,100 euro u 14,500 euro jieħdu 300 euro. Ir-rata tinżel gradwalment għal 200 għal dawk li jaqilgħu bejn 40,000 u 60,000 euro. Ta' min jinnota li hawn persuni bidħul inqas minn 11,100 euro ma jħallsux taxxa u xorta se jibbenefikaw minn dan il-bonus. Nieħdu l-eżempju ta' koppja fejn it-tnejn jaħdmu imma jaqgħu taħt komputazzjoni singola. Persuna taqla 30,000 euro u l-oħra 40,000. Bejnietom iħallsu ftit iktar minn 12,000 euro f'taxxi. Il-total ta' benefiċċju li jieħdu lura u ta' 460 euro. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif dawn il-benefiċċji jinħadmu fuq il-qlieħ ta' persuna individwali u mhux fuq it-total li taqla l-koppja. Dan biex tkompli tħeġġeġ iktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Din il-miżura se teffettwa madwar 190,000 ħaddiem u se tiswa ma' 46 miljun euro nofs, flus li se jerġgħu lura fil-bwiet tal-ħaddiema. Il-Ministru Edward Scicluna saħaq li l-ekonomija ta' pajjiżna sejra tajjeb ferm u m'għandix bżonn skossi imma li tkun sostnuta. Tenna li pajjiżna jiflaħ għal dan it-tnaqqis u ħaddiem li jkollu dan it-tip ta' benefiċċju, apparti li jkollu iżjed flus fil-but, ikollu iżjed inċentiv biex jaħdem. Saħaq li l-ekonomija u tkabbir ekonomiku tagħna sejrin tajjeb ferm u l-Gvern qed jaħdem bi prudenza u kawtela. Il-pjan dejjem kien fuq modest growth. Mhux ngħidu issa aħna ma nafux illi b'dawn il-miżuri nilħqu 6 u anka forsi immissu 7, imma jekk tarawhom taraw li 4% qegħdin nimmiraw. Għaliex? Għaliex b'mod prudenti dak jipproduċi dħul iktar baxx. Jekk inti fil-projections tara dħul iktar baxx, tagħmel spiża li hija iktar modesta. Jiġifieri jinqala x'inqala fl-ekonomija, dak dejjem sa nilħquh. Moħħna mistrieħ li s-surplus u l-bilanċ għal 5 snin li ġejjin qiegħed hemm.